Imbeda il-proċess biex art verġni fiż-żonqor tibqa' mhux mittiefsa. Art fil-kottonera li kellha tinbena mill-American University of Malta tingħata lura lin-nies. Filwaqt li Smart City se tibqa' tingħata il-ħajja u ssir waħda mid-destinazzjonijiet ewlenin f'pajjiżna. Fi stqarrija il-Ministru responsabbli mill-artijiet Silvio Xkembri ħabbar li ressaq żewġ reżoluzzjonijiet u dokumentazzjoni relevanti mas-suġġett lill-membri tal-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika fi ħdan il-Parlament. Dan kollu sar inqas minn 100 jum wara li beda il-mandat ta' gvern ġdid immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li fuq ix-xandir kien għamel din il-wiegħda. Nexxielna nilliberaw dik l-erja sħiħa illi kienet se tintuża bħala dormitorji dik li tagħti għal Biplisla, dik se nagħtuha lura lin-nies ta' Bormla u tal-Kottonera kollha. Imma mbagħad irnexxielna naslu fuq Witilajn ukoll. U fuq Witilajn ukoll irnexxielna nilliberaw l-erja kollha minn żvilupp, jiġifieri dik l-erja li hija FODZ kif ukoll l-erja illi tinsab fejn il-pixxina u fejn il-parkeġġ. Dik l-Università Amerikana se tagħtiha lura lill-Gvern biex aħna nkunu nistgħu nagħtuha lura lin-nies. F'messaġġ fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li mal-Gvern immexxi minnu il-poplu jaffejjed għax iwettaq dak li wiegħed. Se nilliberaw għexieren ta' eluf ta' metri kwadri biex nassiguraw li jibqgħu fl-istat naturali tagħhom. Jien dejjem nisħaq li dan hu pajjiż fejn l-investiment u l-iżvilupp jibqgħu elementi importanti biex nibqgħu mexxin il quddiem. Hekk, pereżempju, nkunu nistgħu nsostnu il-programm soċjali ambizzjuż tagħna. Iżda nistgħu nagħmlu dan fl-istess ħin illi nuru li għandna prijoritajiet ġodda u li qed naħdmu bil-ġenerazzjonijiet futuri fi ħsiebna. Għalhekk irdu nieħdu ħsieb l-aspett ambjentali daqskemm l-investiment. Permezz ta' daw iż-żewġ ftehmijiet separati, il-Gvern se jikseb lura l-art fi Smart City li se tiġi allokata għal diversi inizjattivi fosthom ir-relokazzjoni tal-American University of Malta minn Witilajn u minn parti f'Bormla li kienet se tinbena. Fuq l-art fi Smart City se jinbena wkoll il-kampus il-ġdid tal-ITS. Mal-AUM il-bidliet huma primarjament ibbażati fuq partit ta' art ma' oħra filwaqt li fil-każ ta' Smart City il-Gvern se jimpenja ruħu li jagħmel ċertu investiment li minnu tgawdi il-komunità kollha kemmi. Fi Smart City l-ispazji miftuħa mistennija jiżdiedu. Fi stqarrija maħruġa mill-Gvern intqal li l-art fiż-żonqor rinunzjata lura lill-Gvern se tkun parti mill-Park Nazzjonali tal-Imwadar. L-art li se tingħata lura lill-poplu f'Bormla se tara proġett ta' tisbieħ u n-nofsinhar ta' Malta se jkompli igawdi minn investiment u ħolqien ta' impjiegi.